Matul is-snin il-kumpanija Maple ta' Nenu u l-familja tiegħu saru l-isem assoċjat mal-ħobs u l-prodotti Maltin. Illum il-ġurnata l-kumpanija mhux biss tforni mijiet ta' ħwienet lokali, iżda saħansitra kibret tant li f'pajjiżna wieħed isib mal-20 ħanut li jġib l-istess isem kunċett ta' ħwienet ta' konvenjenza. Il-ġimgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija żar il-fabrika tal-Maple f'Ħalqormi fejn rad dedikazzjoni tal-ħaddiema Maltin bl-aħħar teknoloġija tas-sistjom għall-aqwa kwalità ta' prodotti. Dan huwa t-tip ta' negozju li nixtieq naraw, dan huwa t-tip ta' inizjattiva li nixtieq naraw. Il-gvernijiet għandhom ikunu kommessi illi jagħtu inċentivi, jagħtu opportunitajiet, jaraw kif jagħmlu biex negozji bħal daw mhux biss jispiċċaw imma jikbru, jifjorixxu u verament iżommuna proud illi aħna għandna l-identità tagħna illi nistgħu mhux biss ingawduha imma kan esportawha. Matul iż-żjara tiegħu Adrian Delija kellu l-opportunità li jassisti lill-impjegati biex jifhem aktar il-kapaċitajiet ta' dawn il-ħaddiema. Pjaċir li tara kif mijiet ta' impjegati f'din issa industrija illi kibret illi qed tieħu parti kbira mis-suq u għandha potenzjal li tikber anka iktar, imma li żammet l-awtentiċità u dik li hija l-identità tal-ħobża Maltija. Hemm ukoll il-ħidma tal-idejn l-imħabba tal-Maltin illi anka meta jagħmlu l-ħobż tinduna li mbagħad dak illi jasal fuq il-mejda tagħna ikun letteralment mhux biss frott il-ara imma frott l-imħabba ta' min itina il-prodott Malti fl-iktar preżentazzjoni ġenwina tiegħu.